Ġimgħa ilu l-Gvern ippreżenta budget bl-akbar investiment fl-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli fl-aħħar 30 sena. Dan qalu s-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes f'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-akkomodazzjoni soċjali u s-suq tal-proprjetà. Galdes qal li biex il-Gvern jilħaq aktar nies li għandhom bżonn għajnuna wessa thresholds għas-sussidju tal-kera. Qal kif dan il-budget daħal ukoll threshold speċjali għall-anzjani biex dawn jibbenefikaw minn aktar sussidju tal-kera. Tkellem ukoll dwar l-inċentiv li se jkun qed jippermetti lil dawk li jgħixu f'residenzi għall-anzjani biex jagħtu ċwievet ta' darhom lura lill-Gvern. Din l-iskema se tkun qed tħalli bejn 1350 euro u 2700 euro fil-but tal-anzjani kull sena. Galdes sostna li d-deċiżjoni dwar dan hija fidejn l-anzjani konċernati u li hija tal-mistija li l-oppożizzjoni ippruvat iddawwara li l-Gvern se jkun qed jieħu djar mingħand l-anzjani u l-familji tagħhom. Tenna li dan u inċentiv pożittiv għall-anzjani u li d-deċiżjoni tibqa' tagħhom. Wara s-suċċess tas-social loans mal-APS, ħabbar ukoll kif il-Gvern jinsab viċin li jintlaħaq ftehim mal-Bank of Valletta sabiex tinbeda skema li tgħin aktar nies ikunu sidin ta' djarhom. Ħabbar ukoll li hemm banek oħra li wrew interess illi jsieħbu mal-Gvern sabiex jipprovdu skemi oħra ma' dawk eżistenti. Galdes tkellem ukoll dwar l-iskema Nikru biex nassistu. Din l-iskema se tkun qed tara li l-Gvern jikri proprjetajiet mingħand il-privat. Sissa l-Gvern bis-saħħa ta' din l-iskema żied mal-200 appartament fih dan l-awtorità. Tkellem ukoll dwar skema oħra bl-istess san li dik ta' assistenza finanzjarja sa' massimu ta' 25,000 euro biex sit jagħmel xogħol ta' tiswija jekk dawn jitrabtu li jikru l-proprjetà għal 10 snin għal housing soċjali. Fuq kollox tnedit ukoll white paper fin se tkun qed tesplora bosta possibiltajiet fosthom li jiġu regolati l-kuntratti tal-kirjiet b'kemm tista' tola l-kera u kif, ir-reġistrazzjoni tal-kuntratti tal-kirjiet u reviżjoni tal-liġi sabiex tkun aktar faċli li s-sit jieħu passi kontra l-kerrejja mingħajr ħafna telf ta' ħin. Fl-ħarnet Galdes għalli dan il-budget assigura wkoll li titjib fil-kwalità tal-ħajja billi ħabbar programm ta' manutenzjoni u tisbieħ fuq blokok eżistenti tal-Gvern kif ukoll l-installazzjoni tal-iftijiet għal aktar aċċessibilità.